Il-Prim Ministru Robert Abela żar numru ta' kumpaniji fawdex li qalet ikompli jiġdu l-fiduċja tan-negozju u l-kumpaniji lokali fl-ekonomija. L-ewwel żjara tal-Prim Ministru kienet dik f'Hutchinson Gozo, kumpanija tal-manifattura li tħaddem mal-235 persuna u li tifforma parti minn kumpanija dinija li tħaddem aktar minn 40,000 persuna f'25 pajjiż differenti. Id-dħul tagħha hu ta' madwar 5 biljun euro fis-sena. Dr. Abela flimkien ma' tmexxija ta' din il-kumpanija żar ukoll il-ħaddiema tagħha fejn hemmhekk ġie spjegat it-tip ta' xogħol li jsir u li jimraħ f'numru ta' setturi differenti fosthom dak tal-enerġija, id-difiża u l-avjazzjoni. It-tmexxija ta' Hutchinson Gozo spjegat ukoll kif fl-aħħar snin il-kumpanija investit ma' 6 miljun euro biex tkun tista' tiddiversifika l-ħidma tagħha u tkun aktar effiċjenti fl-użu tal-enerġija permezz ta' makkinarju ġdid u postijiet ta' xogħol ġodda ta' kwalità. Intant, fix-xewkija Dr. Abela żar il-kumpanija Magro Brothers li s-sena li għaddiet ħabbret investiment ta' 12.5 miljun euro li permezz tiegħu il-kumpanija se tkun tista' tirdoppja l-produzzjoni tagħha u tagħmilha mal-aqwa 5 kumpaniji Ewropej fis-settur. It-tmexxija tal-kumpanija spjegat lill Prim Ministru kif matul l-aħħar snin Magro Brothers esperjenzat tkabbir sostanzjali fl-esportazzjonijiet tagħha ta' table sources u s-sena l-oħra laħqet il-kapaċità sħiħa tal-produzzjoni. Stqarrija bil-Uffiċċju tal-Prim Ministru kwotat li t-tmexxija tal-kumpanija tispjega li għalhekk kien ħass il-bżonn ta' dan l-investiment il-ġdid u li bekk wassal għal aktar xogħlijiet ta' kwalità fosthom bil-bżonn ta' 15-il technician speċjalizzat. Hawnhekk komplejnat li permezz ta' dan l-investiment il-konsum tal-enerġija se jonqos u permezz ta' dan il-proċess il-konsumatur se jkun jista' wkoll jirriċikla l-fliexken. Wara li ltaqa' mal-ħaddiema Dr. Abela ġie kkwotat jgħid li l-fiduċja fl-ekonomija qed tkompli ssarraf f'aktar investimenti li filwaqt li joħolqu aktar impjiegi ta' kwalità qed iwasslu wkoll biex ikun prijoritizzat l-ambjent. Spjega li għalhekk huwa importanti li filwaqt li l-Gvern ikompli jindukra l-ekonomija li qal hi l-bażi ta' kollox, il-Gvern għandu jkompli jinċentiva wkoll l-investiment għaqli sabiex il-pajjiż jibqa' javvanza il qudiem.